Inqas minn jumejn il-bogħod mill-inawgurazzjoni taċ-ċentru tas-saħħa ta' Kirkop li sar b'investiment ta' kważi €1,000,000 għaddejjin l-aħħar irtokki biex fi ftit tal-jiem jibda jilqa' l-pazjenti. Bil-ħaddiema dejjem bl-aħħar xogħlijiet fuq il-binja, bl-apparat mediku kollu installat u bl-impjegati l-ġodda jingħataw it-taħriġ meħtieġ, News iltaqa' ma' żewġ fiżjoterapisti li se jkunu stazzjonati f'Ħall-Kirkop. Ċentru li fi kliem il-fiżjoterapista Chris Kassar se joffri konvenjenza lin-nies ta' naħat isfel ta' Malta, filwaqt li jservi ta' opportunità biex jagħti servizzi edukattivi ċentralizzati. Ovvjament, rehab ta' ħafna injuries differenti tista' tibda musculoskeletal body il-ġisem kollu ġifieri, all right? Tista' tibda minnek u sa-saqajn, all right? U ġieħ kondizzjonijiet bħala arthritis u hekk u rehabs wara operazzjonijiet u hekk ġifieri. Il-fiżjoterapista Luke Bużutil-Liver qal li bis-servizzi offruti f'dan iċ-ċentru se jkunu jistgħu jifukaw aktar fuq il-prevenzjoni, fuq l-uġigħ li jinħass ta' kuljum li jekk ma jiġix trattat immedjatament jista' jeskala u dak li jkun jiġi bżonn kura iżjed estensiva. Din hija opportunità tajba ħafna biex bħala fiżjoterapist nkunu qed naħdmu viċin ħafna tal-GPs, tal-professjonijiet oħrajn biex nkunu at the forefront tal-medical care għal-pazjent. Ħatejna biex nkunu nistgħu nagħtu għajnuna lil dak il-pazjent at primary level u nipprevjenu forsi li ċertu kondizzjonijiet isiru iktar kroniċi. Is-Senior Nursing Manager Louise Gregg tkellmet dwar il-proċess kumpless li beda madwar 6 xhur ilu biex ġew trasferiti il-fajs sa' aktar minn 28,000 pazjent mill-Furjana għal Ħall-Kirkop. Kienna namlu shelving separati biex ma jitħaltunniex, ovvjament ġox jitħaltu lura, u l-klient baqin edha sal-ġimgħa li għaddiet. Fil-bidu tal-ġimgħa bdejna nippakjawhom ġol-kaxxi u ġibnihom hawnhekk u kif qed tara inti derab. Biex jonqos biss li tul il-jum tal-ħamis jitwaħlu l-purtier li nġibu Malta minn Spanja u l-ġimgħa jitla siparju fuq dan l-ewwel ċentru tas-saħħa fin-naħat isfel ta' Malta. Ħalli tnejn 17 ta' Settembru jibda jilqa' il-pazjenti.